Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta abbozz ta' liġi fil-Parlament biex tkun diskussa l-possibilità li d-donazzjoni tal-organi tkun waħda awtomatika sakemm il-persuna ma tażilx li ma tkunx fuq il-lista tad-donaturi. Dan l-abbozz ta' liġi ġie ppreżentat mix-Shadow Minister Ivan Bartol li waqt konferenza tal-aħbarijiet appella għal bidla f'dan il-qasam sabiex la naraw telf ta' persuni u inqas naraw persuni jibatu minħabba lista twila ta' pazjenti fi bżonn ta' trapjant. L-abbozz qed jiġi meqjus bħala opera ta' ġenerożità kif minn organi ta' individwu wieħed kapaċi jibbenefikaw madwar 10 persuni. It-tama illi Malta tkun ukoll fost dawk il-pajjiżi illi jadottaw l-opt-out fil-moment qiegħda opt-in. Jiġifieri dak li ma jridux ikunu parti minn din l-għotja tal-organi wara mewthom jiffirmaw il-formola u ikunu qegħdin jieħdu d-deċiżjoni propju f'ħajjithom. Min kien interessat li jkun donatur jimla formola apposta u allura aħna qegħdin ngħidu issa illi l-ħaġa tkun bil-kontra. Jiena napprezza mhux biss li tqum diskussjoni, mhux biss illi nkomplu bir-riċerka u t-tarif, imma aħna rridu niġbru din ir-riċerka minn kulħadd. Dan l-abbozz se jkun ifisser li kull persuna wara mewta tkun donatur tal-organi. B'dawk li ma jixtiequx li jkunu donaturi għandhom jimlew formola biex juru id-diżinteress tagħhom. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet twassal appell biex issir kampanja ta' tagħlim dwar id-donazzjoni tal-organi sabiex iktar nies jieħdu l-pass il quddiem biex isalvaw il-ħajjiet u jagħtu tama ġdida anke wara mewthom. Is-segretarju ta' Transplant Support Group Carmenu Fenek li huwa wkoll pazjent fuq il-lista biex jingħata donazzjoni tal-kliewi spjega kif dan l-abbozz huwa importanti li jidħol fis-seħħ e kif huwa wkoll ikollu jmur l-isptar Mater Dei kull 3 ijiem minħabba li jserra fuq il-magni sabiex jibqa' ħaj. Jiena irrid inkun it-tabib tiegħi nnifsi. Imma bl-għajnuna jekk jingħataw il-kliewi, kornea, whatever it is, jiena nkun nista' ngħix iktar il-ħajja tiegħi indipendenti. Dan apparti li kull pazjent fi bżonn ta' donazzjoni tal-organi jiswa lill-Gvern eluf ta' euro. Bħala pazjent jiena u sħabi, kollegi l-oħra, inqumulu mal-24,000 fis-sena. Kull persuna. Kull persuna il-Gvern joħroġ 24,000 euro għalina. Għax aħna l-apparat li nużaw il-magna titnaddaf, il-pajpiet li jintremew, jinfetħu qudiemek il-pajpiet il-ġodda. Ġifieri dan huwa kollu spejjeż. Minħat jew il-wib tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajja appella l-Gvern biex jieħu azzjoni immedjata fuq diversi abbozzi li jaffettwaw direttament lill-poplu Malti Wawċi. Il-Gvern għandu l-opportunità illum illi dan l-abbozz tal-liġi ma joqgħodx jistenna x-xhur jgħaddu biex l-oppożizzjoni imisna ġurnata darba l-ħamis kull 6 xhur u ntellawh, imma b'mod immedjat jekk aħna verament irridu bil-leġiżlazzjonijiet li din il-binja tgħaddi fl-interess tal-ġid komuni din titla' b'mod immedjat. Kristin Mamo għal Net News.